Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa nsellim li kun il-eka l-programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semja, ngħidu flimkien din it-talba sabiħa qabel nibdew nirrakkuntaw fuq din il-Qaddisa. Alla ta' mħabba bla qies, intu għedt is-saltna tiegħek li ċkejknin u l-umli. Edna nimxu fit-triq tal-fiduċja li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu sabiex bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Eżis semmija rajna l-aħħar darba li ntqajna ma' din il-Qaddisa tgħidilna bl-akbar enfasi li hawn fid-dinja ma hemmx ħlief ħaġa waħda li għandna nagħmlu. X'inhi din il-ħaġa waħda? U Santa Teresa tkompli tgħid li jiena u int nitfgħu lejn Ġesu il-fjuri tas-sagrifiċċji żgħar tagħna u li nieħdu lill-mulejja żistana biż-żejl. Tgħidilna dan huwa kif imxejt miegħu jien. Ekku din il-Qaddisa. Ekku li ta' 15-il sena tat ruħha l-Alla fil-Karmelu. Li mietet ta' 24 sena semmejna. U jisu ta' 22 sena, anka 23 titqabel ma mietet, kitbet dan kollu. U bdiet lill-oħta Pauline li kienet il-madra tagħha dak iż-żmien biex hija tikteb minn dak kollu li għaddiet. U allura tibda l-kitba tagħha sa nibdew kapitlu wieħed li għandu diversi titli. Dan il-kapitlu mhux se nlaħquhom illum mhux vera, imma matulek hekk matul dawn il-programmi nimxu bil-mod u naraw x'sa tallimna din il-Qaddisa.
Aw ċerti titli tjubijiet il-mulej. San Xandar tjubijiet il-mulej. Sa semminna l-karattru tagħha, għandna l-kelma nażel kollox li hija storja verament ħelwa, insibuha fid-dettalji din il-qudiem. Qabel ma qbatt il-pinna, inxtħet tal-kubtejja, tajt Teresa, qudiem l-istatwa ta' Marija. Dik li writna bi provi ek ta' sikwiet il-preferenzi ta' tas-sultana tas-sema għal-familja tagħna. Kellhom statwa tal-Madonna jekk kienet tant prezzjuża għall-familja tagħhom. U tlabta lil Marija bil-ħnina biex tmexxili jidi ħalli ma nniżżilx rik wieħed biss li ma jkunx joġoba. Imbagħad waqt li ftaħt l-Evanġelu imqaddes, għajnejja waqgħu fuq dan il-kliem. Ġesu tala fuq muntanja u sejjaħ lejh lil dawk li rietu. U huma resqu lejh. Tinsab f'San Magdi kapitlu 3 vers 13. Ara, hawn jinsab il-misteru tas-sejħa tiegħi, tikteb Teresina. Tas-sejħa tiegħi ta' ħajti kollha u fuq kollox il-misteru tal-privileġġi li Ġesu tefa' f'ruħi. U ma jsejjaħx lil dawk li jkun jistħu ilhom iżda lil dawk li joġbuh. Jew kif jgħid San Pawl, Alla jħenn għal min iħenn, jitħassar lil min jitħassar. Mela, mhux wieħed irid jew kemm irid li jgħod, imma għal min Alla jħenn. Għal żmien twil, kont nistaqsi lil innifsi, għaliex Alla l-imbierek għandu l-preferenzi? Għaliex l-erbieħ kollha ma jaqalawx l-istess grad ta' grazzi? Kont nibqa' mistaġba meta kont narah jixxerret kotrana il-grazzi tal-aġeb tiegħu fuq dawk il-qaddisin li kienu offendew bħal San Pawl, San Tuwistin. U hu kien iġelhom biex ingħidlek jilqgħu il-grazzi tiegħu. Meta kont naqra l-ħajja tal-qaddisin li l-mulej kien oġbu jżiel bihom minn nieqas għall-qabar bla ma jħallilhom ebda tfixkil qudiemhom fil-mixi tagħhom lejh u minn qabel isawwab fuqhom grazzi ekbar illi lanqas ikunu jistgħu jtebbaw il-bjuda tlellex tal-libsa tagħhom tal-mamudija. Kont nistaqsi tajt Teresa lil innifsi, għaliex ħafna nies imsejkna ngħidu aħna kienu jmutu fad kbir bla ma qatt semgħu jitlissen l-sem ta' Alla. Qed tgħid li dawk qatt ma semgħu Ġesu. Ġesu ġbu jgħallimni fuq dan il-misteru. Qed li quddiem għajnejja l-ktieb tan-natura u jien fimt li l-fjuri li ħalaq dan u Alla huma kollha sbieħ, li jissebħ il-warda u l-bjuda tal-ġilju ma jnaqsu xejn mill-fwiħa tal-vjola ċkejkna jew mis-sempliċità li s-saħrek tal-margarita. Fimt li kieku l-fjuri żgħar kienu jridu jkunu kollha kemm huma ward, żgur li l-ħolqien kien jitlef il-libsa sabiħa tar-rebbija u l-għelieqi ma kinux jibqgħu imżewqa bil-fjuri żgħar tagħhom. Hekk huwa wkoll fid-dinja tal-erwieħ li hija il-ġinien ta' Ġesu, id-dinja, il-ġinien ta' Ġesu. U aħna fjuri differenti. U rrid joħloq il-qaddisin kbar li jistgħu jiġu mxebħa mal-ġilji u l-ward, iżda u ħalaq ukoll lil dawk iżgħar. U dawn għandhom ikunu ħinja li huma margariti żgħar jew vjoli ċkejknin bilan li jimlew bilena kull ħarsa ta' Alla meta huwa ibaxxija lej riġlejh. Ġifieri meta dan Alla speċi ta' jbaxxi rasu u jħares lejn id-dinja tagħna. Il-perfezzjoni semgħuha sew tinsab fil-li nwettqu ir-rieda tiegħu u li nkunu dak li hu iridna nkunu xi ġmiel eżis semmija. X'qed tallimna.
Kemmu sabiħ jekk nieħdu din is-sentenza biss ġew biżżejjed. Ħanerġa' nirrepetiha, l-perfezzjoni tinsab fil-li nwettqu r-rieda tiegħu u li nkunu dak li hu iridna nkunu. Fimtu koll li l-imħabba ta' Sidna l-Mulej hija marfa bl-istess mod perfett fir-ruħ l-aktar sempliċi li f'xejn ma tħassar il-grazzja tiegħu. Il-grazzja ta' dan Ġesu. Daqs kemm hija fir-ruħ l-aktar għolja. Ta' bilħaq billi l-imħabba minna nfisa tbaxxi lilha nfisha. Kieku l-erbieħ kollha kellhom jixbħu lil dawk tal-qaddisin dutturi li dawlu l-Knisja bit-talim ċar tagħhom, kien jidher li Alla l-imbierek ma kienx jitbaxxa biżżejjed meta jinżel f'qalbu. Iżda u ħalaq it-tarbija li ma taf xejn u ma tagħmel xejn aktar ħlief li semma il-biki dajjef tagħha. U ħalaq ukoll lil dawk il-persuni msejkna li ma għandhom xejn aktar biex imexxihom ħlief il-liġi naturali. Għax inti jeżistu ħafna persuni kif semmejna li ma semawx Balla, ma dawn jekk jagħmlu dak li f'qalbu jħossu li hu tajjeb u jagħmluh, daw se jsibu ruħhom il-ġenna magħna. Tgħidilna Teresa, u ra li kien xieraq ibaxxi lilu nnifsu sa qalbhom dawn in-nies. Dawn huma l-fjuri tal-għelieqi li s-sempliċità tagħhom issaħħru. Meta jinżel daqshekk fil-baxx, Alla jkun qiegħed juri l-kobor tiegħu bla tarf. Hekk kif ix-xemx tiddi fl-istess ħin fuq iċ-ċedri u fuq kull fjur tas-sewġ kejken bħalli kien il-waħdini fuq l-art. Hekk ukoll Sidna l-Mulej jieħu ħsieb partikolari, attenti għalija di, ta' kull ruħ bħalli kieku ma kellux oħrajn bħala. U bħalma fin-natura l-istaġuni kollha huma hekk imqasmin illi jagħmlu li tiftaħ fi żmien għall-Margherita l-aktar umli, hekk ukoll kollox jaqbel mal-ġid ta' kull ruħ. Bla dubju madri għażiża tiegħi. Inti qiegħda bistaġib tistaqsi lilek innifsek. Fej biħsibni nasal għax sa hawn għadni ma xejn li jiġbaħ l-istorja ta' ħajti. Inti għad li kteb l-istorja ta' ħajtek. Imma inti tlabni nikteb bla ebda xkil dak kollu li jiġini fi ħsibi. Mela, minni sejra nikteb dik li nista' ngħid lija il-ġrajja propja ta' ħajti, iżda ħsibijieti fuq il-grazzja li Alla hekk twajjeb oġbu jxerret fuqi. Ninsab fi żmien ta' ħajti meta nista' nitfa' ħarsa fuq li moddi. Għax hawnhekk Tereżina kienet soru u kienet kważi marida diġà u talbuha tikteb bħajjitha kif semmejna. Kienet ġa għaddiet il-ħajja tagħha 22 sena, kważi 23 sena, ftit qabel ma mietet talbuha tagħmel dan il-kitba tagħha. Allura qalet ruħi saħret fil-grigjol tat-tiġrib fuq barra u dak ġewwieni. U issa bħal fjur li ġimut il-qawwa mit-tempesta nista' nerfa' rasi l fuq u nara jitwettqu fija kliem Salm 23. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollu meħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni, u jrejjaqni, imexxi l-ruħi bla ma jajjini, imqar jekk nimxi fil-wiet tad-dell il-mewt ma nibża minn ebda ħsara, għax inti miegħi Mulej, miegħi il-Mulej dejjem kien ħanin u twajjeb, idum ma jgħadab u kollu modrija kemm hu sabiħ. Jekk dan is-salm nagħmluh wieħed mill-preferiti tagħna, il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Hekk qalet din il-qaddisa Tereżina li qed fuqha nistudjaw daqsxejn il-ħajja tagħha u naraw x'tallimna.
Għalhekk madre tiegħi ninsab kol njena li niġi nannilek tjubijiet il-mulej. Huwa għalik biss li qiegħda nikteb l-istorja tal-fjur żgħir maqtuħ minn Ġesu. Sejra nitkellem mela b'telqa sħiħa bla ma noqgħod inħabbel moħħi la għall-istil u lanqas għax noħroġ ħafna drabi barra is-suġġett. Qalb ta' dejjem tifhem sewwa lit-tarbija tagħha u kol meta din tkun għadha temtem fi kliema, għalhekk jiena żgura li tifhimni u tintebaħ b'kollox. Inta soħti li fawwart lil qalbi u offrejta lil Ġesu. Għax Pawlina tinsewx kienet mażula biex tkun flok omma meta din omma mietet meta Terezina kellha 4 snin. U min jafx x'sawret ġo qalb din Terezina, Pawlina, dwar il-Ġesu għad-distana. Jidilli li kieku xi fjur żgħir seta' jitkellem kien jgħid bis-sempliċità dak li Alla ħanin għamel miegħu mingħajr ma joqgħod ifittex li jaħbi l-barkit tiegħu taħt l-iskuża ta' umiltà falsa. Ma kienx jgħid li huwa bla ħlewwa bla wfwieħa, li x-xemx ħatfitlu żbuħitu u li t-tempesti kisrulu it-zokk ewlieni. Meta fih innifsu jaraf li kollox huwa bil-maqlub. Dan il-fjur li sejjer jgħid l-istorja tiegħu jifraħ li jkollu jxandar il-ħarsijiet kollhom ħlewwa u mhux mistħoqqa li taħ Ġesu għax jaraf li minnu nnifsu ma fih xejn li għandu l-ħila jiġbed fuqu il-ħarsijiet divini. Hija l-ħniena waħedha ta' Alla li jagħmlek dak kollu li huwa tajjeb fih. Ettajt il-fjurija ettajt jimjen xejn, jekk jien għandi tajbu san il-rokkanta jowlkom, dana mux tijaj dana tijaw. U għaw li jagħmel li dan il-fjur jitwilet fart għaddisa u mimlija għal kollox bifwieħa verġinali. U għaw ukoll li rrit li qablu jkunem 8 ġili ta' bjuda li tagħammex fil-kobor ta' mħabtu lil dan il-fjur żgħir tiegħu li juriet iżommu bla mittifes minn nifs mimli velenu tad-dinja. Bil-kemm kienu nfetħu l-weraq ta' dan il-fjur li l-feddej divin ma ħawlux fuq l-olja tal-Karmelu fejn diġà kienu qegħdin ixerdu l-fwieħa tagħhom iż-żewġ ġilji li kienu ħarsuh u berkuh bil-ħlewwa fir-rebbija ta' ħajtu. Hawnhekk qed tajti għaż-żewġ ħuta l-oħra li kienu daħlu fil-Karmelu, oħta Marija, oħta Pawlina, l-fjur mbagħad kien hemm Għaddew 7 snin minn meta il-fjur żgħir, il-fjur żgħir, tefa l-eruq tiegħu fil-ġinien tal-arus tal-Verġni u issa 3 ġilji qegħdin ixejru qudiemu l-korolli mfewħa tagħhom. U ftit il-bogħod ġilju ieħor qiegħed jiftaħ taħt il-għajnejn ta' Ġesu. Hawnhekk qed tgħid għax oħta Ċelin li baqgħet tieħu ħsieb missiera ukoll kienet ħajret u daħlet sorwi mela kien hemm Marija, Pawlina, Terezina din qaddisa li qed nitkellmu fuqha u Ċelin. U ż-żewġ skuk imbierka li ġibu dawn il-fjuri fid-dinja issa jinsabu maqudin mill-ġdid għal dejjem fis-sema pajjiżna. Min huma dawn iż-żewġ skuk imbierka? Dawn iż-żewġ skuk imbierka huma l-ġenituri tagħha li ġibu dawn il-fjuri dawn l-ulied fid-dinja u dawn issa jinsabu maqudin mal-mulej fis-sema pajjiżna. U hemmhekk sabu mill-ġdid lill-4 ġilji li l-art ma ratx jinfetħu għal kollox. Tiftakru kontattilkom li kienu 9 fil-familja, baqgħu 5 tibniet, ma meta kienu żgħar mietu 2 subien u kienu mietu 2 tibniet ukoll kif kienu għadhom żgħar. Allura meta dawn il-ġenituri mietu marru jintaqgħu magħhom ukoll. O li kien Ġesu jara li ma jħallix għal żmien twil fuq xtajta barranija il-fjuri li baqgħu fl-eżilju qed tgħidha lihom infushom il-fjuri li baqgħu. Ara min ikun
Għaddis moħħu fil-mulej imġennen li jmur ħdejh li kienet ix-xita ta' dawn il-ġilji tkun bla dewmien kollha kemmi fis-sema. Għadni kif ġbart fi ftit kliem madre tiegħi. Dak li Alla ħanin għamel miegħi. Issa nibda nidħol fl-irqaqat tal-ġrajiet fuliti. Naf li hemm fejn l-oħrajn kollha ma jsibux ħlif ġrajja li ddejjaq forsi il-qalb ta' li għandek jint imma issib biex titaxxaq. Terġa' it-tifkiriet li sejra nġedded huma wkoll tiegħek. La darba tfuliti għaddejta taħt għajnejk u kelli x-xorti tajba li konna u li ta' ġenituri li mawx bħalhom li lilna tnejn dawruna bl-istess sodza u bl-istess ħlewiet. Li kienu jibirku l-iżgħar fost ulidhom u jgħinuha tanni it-tjubiet tal-mulej. Qed tajtu l-ġenituri rabbew lilha l-ħuta kollha u qed tajt li kemm tixtieq li dawn ibirku l-iżgħar fost ulidhom jiġifieri li l-anfisa u jgħinuha tanni it-tjubiet divini. Fl-istorja ta' ruħi, sakemm dħalt fil-Karmelu, nażel 3 żminijiet magħżulin sewwa minn xulxin. L-ewwel wieħed għalkemm dam ftit mhux li nqasammil fit-tifkiriet, jiġifieri ħafna tifkiriet ta' importanza. Dan huwa dan iż-żmien mindu twiltet sa 4 snin meta ħallieta omma u marret lejn is-sema. Itul minn meta bdejt nifhem xi ħaġa sa tluq ta' omna l-għażiża ra lejn is-sema pajjiżna. Alla l-imbierek, tani l-grazzja li l-intelligenza tiegħi tinfetaħ tassew kmieni ħafna f'ħajti kienet intelligentissima Teresa, kif ukoll li naqqaxli b'mod hekk profond fil-memorja tiegħi qed tgħid it-tifkiriet ta' tfuliti illi il-ġrajiet li sejra nikteb fuqhom qishom seħħu l-bieraħ. Ara kemm tiftakar. Bla dubju ta' xejn. Fil-kobor ta' mħabtu Ġesu ried li jiena naraf lill-omm li m'hawnx bħala li jogħġbu jagħtini. Iżda li l-id divina tiegħu kienet hekk maġla biex tinkuruna fis-sema. Kienet tara f'omma vola ta' 4 snin, omm li m'hawnx bħala kienet tant miġbuta lejha. Iżda qed tgħid li d-divina tal-mulej kien maġġel biex joħodha u jinkuruna fis-sema. Alla oġbu, tajt Teresina, idawwar li ħajti kollha bl-imħabba. L-ewwel tifkiriet tiegħi huma stampati fit-tbissim u bżejjil l-aktar ħelu. Imma waqt li hu qiegħed madwari daqshekk imħabba, din nissila wkoll fil-qalb kejkna tiegħi. Ara, kienet mimlija mħabba Teresa, billi ħalaqa li taf tħobb u tħoss bosta. Għalhekk ħabbejt ħafna lil papa u l-mama u kont niġdilhom il-ġibda tiegħi lejhom b'1000 mod għax kont noħroġ dak li kont inħoss b'mod l-aktar ċar. Xi drabi il-mezzi li kont nuża kienu jidhru strambi bħalma turi din is-silta minn ittra tal-mama. Għax il-mama kienet tħobb tikteb ħafna ittri u ġvera lill-ulieda li kienu qegħdin fil-Karmelu jew meta kienu jistudjaw. Allura f'biċċa minn ittra li Teresa kitbet lill-oħta qaltilha iċkejkna qed tgħid għal Teresa hija affarijiet li m'hawnx bħalu. Tiġi żiel bija waqt li tixtieq lill-mewt. Kemm nixtieq li tmut imsejkna u mżgħira tiegħi. U meta nċanfara tgħidli, dan nixtiequlek għax iridek tmur il-ġenna. Għax intejt li jeħtieġ immutu biex immorru hemm. I tixtieq il-mewt lill-missiera wkoll,
meta tkun f'din it-telfa ta' mħabba, kienet wisq tħobbhom Tereżina. Kienet lena tagħha, ekku, kienet moħħa f'Ġesu. Kienet issib kull okkażjoni. Min ċkunita kif sa narawha. Moħħa biss fl-imgħallem tagħha, Ġesu. Ekku ejjew nitolbu lil Mulej itina ftit minn din l-imħabba lejn dan Alla tagħna. Kemm kienet tħobb sa naraw il-qudiem anki ċertu wittri li kitbet, ċertu poeżiji, ċertu talbiet li hija għamlet infaħru lil Mulej għal din il-qaddisa kbira, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Dan il-ktieb sabiħ jekk jirnexxielkom jiġi fidejkom taqrawh. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tal-Limna, storja ta' ruħ, kienet maqluba l-Malti minn Patri Angelico Busuttil, OCD. Ekku jiena niqafaw illum eżis semmija, nixtieq nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm Il-Paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day